Id-deputat nazzjonalista Awċi Elix Borg għadu determinat li l-għaqdiet Repubblika u tas-Civil Society Network għadhom irrelevanti, dan anke meta f'Awwissu tas-sena li għaddiet għajruh bi prattiċi faxxisti. Irrappurtat dan il-Gazzetta Kulħadd li qalet kif sorsi viċin Elix Borg saħħu li huwa għadu jemmen li l-ħidma ta' dawn l-għaqdiet qed toħloq ħsara kbira fil-Partit Nazzjonalista. Dawn l-attakki fil-konfront ta' Borg mill-fazzjoni tal-establishment waslu biex huwa kiseb riżultat personali b'saħħtu. Dan hekk kif fid-distrett ta' Għawdex Elix Borg ġab aktar mid-doppju ta' voti minn Chris Said li huwa parti mill-Blue Heroes. Elix Borg wassal biex mit-13 il-distrett ma ġewx eletti mal-ewwel Joe Ellis, Kevin Kutajjar u Claudette Buttigieg. Kien f'Awwissu li għadda meta l-President tal-Għaqda Repubblika Robert Aquilina kien talab apoloġija mingħand Elix Borg wara li dan tal-aħħar kien ikkuddanna il-fera favur l-establishment dik tas-Civil Society Network. Hawnhekk dwar dawn l-għaqdiet Elix Borg qal kif dawn l-entitajiet immorru lil mill-prinċipji tal-Partit Nazzjonalista u qal kif dawn huma irrelevanti. Dan kollu ġab reazzjoni ħarxa minħu id-deputat nazzjonalista Carol Aquilina, Robert Aquilina, li qal kif din hija attitudni faxxista. Dwar dan il-kellim ewlieni ta' Bernard Gregg, Peter Agius, iddikjara li azzjonijiet bħal dawn ifixklu il-ħidma tal-partit. Wara dan l-inċident kien hemm pressjoni kbira li saret mill-establishment nazzjonalista biex Elix Borg beda jitħalla barra mill-konferenzi uffiċjali tal-partit. Dan hekk kif żewġ konferenzi tal-aħbarijiet saru fil-preżenza ta' Chris Said, Josephine Xwiereb, Joe Ellis u Kevin Kutajjar. Is-sorsi qrib Elix Borg li tkellmu l-Gazzetta Kulħadd insistew li l-fazzjoni qrib l-establishment għandha tiddikjara jekk dawn għadhomx jemmnu l-istess. Il-Gazzetta Kulħadd innotat kif l-istess trattament bħal Elix Borg kellu wkoll l-avukat Joe Giglio, dan hekk kif Carol Aquilina u Jason Azzopardi ikkontestaw fuq id-9 distrett.